Ġnien imfittex li għal snin tħalla mitluq fil-qalba tal-Pjetà inqala ta' taħt fuq biex issa qed joffri spazju modern, sigur u aċċessibbli għal dawk li jażlu li jżuruh bħala post ta' rikreazzjoni jew biex jagħmlu l-attività fiżika. Il-ġnien li jinsab biswit il-Marina f'tal-Pjetà inkluda mogħdija ta' madwar 210 metri, infassla biex toffri passaġġ mingħajr ostakli għas-sewwieqa tar-roti u joggers. Fl-istess ħin tiżgura li l-użu rikreattiv tal-ġnien mill-pubbliku jibqa' sigur. Inbidlu wkoll madwar 980 metru kwadru ta' passaġġi għal mixi biex joffru ambjent iktar sigur. Fl-inawgurazzjoni tal-proġett mill-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli u s-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia ġie spjegat li l-ħaddiema għamlu manutenzjoni tal-bankijiet kollha u tqiegħdu bandli u struttura ġdida għall-eżerċizzji fil-miftuħ. Su issa qegħdin naraw li dan il-ġnien qed jgħaqqad mal-xogħol li għamilna aktar qabel dwar il-promenat li minn Sa Maison twassal sa dan il-ġnien biex imbagħad inkomplu naqdu mal-ħidma li għaddejja fuq imsida Creek ħalli jkollna promenat sħiħa li minn Sa Maison twassal lejn il-gżira u tibqa' mixja lil aktar minn hekk. Il-proġett kien jinkludi wkoll titjib fil-faċilitajiet rikreattivi, fil-funtana u fis-sistema tad-dawl tal-ġnien biex il-viżitaturi jgawdu dan l-ispazju f'kull ħin tal-ġurnata. Ġie assigurat ukoll ir-restawr u l-manutenzjoni tal-monumenti eżistenti fil-ġnien sabiex jinżamm il-valur storiku u kulturali tiegħu. Tawlu wkoll numru ta' siġar, arbuxelli u pjanti staġjonali u magħhom sistema ġdida biex tiżgura tisqija effiċjenti u sostenibbli matul is-sena kollha, bilgħan li tkompli ssaħħaħ il-karattru ekoloġiku tal-ġnien. Is-Segretarju Parlamentari Omar Farrugia qal li l-proġett sar b'sinerġija bejn bosta entitajiet tal-Gvern. Qal li d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi ser ikompli jara li jinħolqu aktar żoni pedonali fil-qalba tal-lokalitajiet u jitwettqu numru ta' proġetti ta' spazji miftuħa fejn il-familji Maltin jistgħu iqattaw ħin ta' kwalità mat-tfal tagħhom.